Il-Kamra tal-Kummerċ identifikat numru ta' fatturi li qed iwasslu għal teddid fil-kompetittività tal-pajjiż. F'istqarrija li fiha ppreżentat il-proposti tagħha għal budget 2020, il-Kamra tal-Kummerċ semmit fost oħrajn l-għoli tal-ħajja u l-prezzijiet tal-kirjiet, iż-żieda qawwija ta' nies fis-servizz pubbliku u żieda fl-allowances tal-leave bħala fatturi li affettwaw l-ispiża tax-xogħol. Għal dan il-għan il-Kamra tal-Kummerċ irrakkomandat li ssir analiżi urġenti tal-inflazzjoni fil-pagi meta mqabbla mal-produttività. Tibdil fis-sistema edukattiva biex tipprepara l-istudenti għal xogħol ta' għada li se jkunu anqas intensivi u aktar ibbażati fuq teknoloġija. Il-privat għandu jassisti billi joffri aktar opportunitajiet ibbażati fuq esperjenza diretta fuq il-post tax-xogħol u s-sistema tal-istipendji għandha tintuża biex il-pajjiż jattira aktar studenti lejn korsijiet li huma aktar meħtieġa fl-ekonomija tal-futur. Il-Gvern għandu jagħmel stħarriġ urġenti fis-settur pubbliku ħajidentifika fejn għandu ħaddiema żejda jew nieqsa u joħroġ inċentivi fiskali l-employers li jattiraw persuni mis-servizz pubbliku biex jaħdmu mas-settur privat. L-sistema ta' childcare tkun estiża l-ħaddiema li jaħdmu fuq bażi ta' shift biex ikunu attirati aktar nisa lejn id-dinja tax-xogħol. Li jkunu attirati persuni li għadhom inattivi fl-ekonomija permezz ta' inċentivi fiskali tal-li jirritornaw fid-dinja tax-xogħol u li jsaħħaħ l-operat ta' Identity Malta biex jipproċessa l-volum qawwi ta' applikazzjonijiet għal permessi tax-xogħol lil ħaddiema barranin. Fil-jiem ġejjin il-Kamra tal-Kummerċ se toħroġ aktar rakkomandazzjonijiet, mod partikolari fuq trasport alternattiv, riformi fil-qasam tal-kostruzzjoni u kirjiet, is-servizzi finanzjarji u l-innovazzjoni.